Fis-stqarrija l-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol qal li nieda l-iskema ta' boros ta' studju għal min jixtieq jispeċjalizza fil-qasam tal-arti u tal-performing arts. Lan ta' din l-iskema hi li tagħti opportunità lil Maltin u lil Lawċin kollha li diġà bdew juru ħiliet f'dawn l-oqsma sabiex ikunu jistgħu jkomplu jispeċjalizzaw barra minn Malta f'xi waħda mill-istituzzjonijiet ewlenin. Din hija opportunità unika li qed joffri l-Gvern Malti. Il-kors li wieħed jista' japplika lih irid ikun fuq bażi full-time, ma jistax ikun iqsar minn 8 xhur u mhux itwal minn 4 snin. Min din l-iskema diġà benefikaw 43 persuna li speċjalizzaw fil-qasam tal-arti, bale, sfin kontemporanju, disin tal-lob fuq il-kompjuter, mużika kontemporanja, animazzjoni permezz tal-kompjuter, kitba kreattiva, danza, disin tal-ħwejjeġ u l-moda, flamenco, daq bil-flawt u l-vjolin, teatru mużikali, fotografija, restawr u kant tal-opri. Biex wieħed jikkwalifika għal dawn il-boros ta' studju, wieħed għandu bżonn jagħti prova li diġà għandu ħila artistika u qed jiġi aċċettat minn istituzzjoni rikonoxxuta li tkun topera barra minn Malta. Il-Ministeru ħatar bord ta' għażla indipendenti sabiex jevalwa l-applikazzjonijiet li jridu jidħlu sal-ġimgħa 28 ta' Frar 2014 f'nofsinhar. L-iskema hija amministrata mid-Direttorat għat-Tagħlim tul il-ħajja u hija ffinanzjata minn fondi pubbliċi Maltin.